U nilqakom f'din l-atmosfera forsi tal-lejl, il-ħin u 11:30 ta' bil-lejl, ma ċertament għal ħafna minnkom li jaraw dan il-programm dan huwa l-aktar ħin illi tkunu forsi ftit kreattivi, ftit daqsxejn innovattivi anke fl-idejat tagħkom u fil-ħsibijiet u llum ċertament b'din l-intervista li għandna sa tkomplu tistimulaw ruħkom naqriżiet nittama wara kollox. Insellem hawnhekk lill-mistieden li għandi llum. Dr. Tony Sant, kif int? Jena tajjeb ħafna, grazzi. Sana qudiem Tony ħanajdlek. Għajad li trid. Imma Leonet napprezza ħafna li qiegħed fuq dan il-programm. L-istedina. Xej, l-qajt l-istedina tiegħi inni li kontattjajtek minn xi Novembru, veru għatlek meta tkun Malta għajdli. Ma tatix l-impressjoni li jiena xi bniedem diffiċli, sempliċement għax ma ngħix Malta, ġifieri. Naf, anzi naf li inti m'intix bniedem ta' Malta, inti bniedem tad-dinja l-kemm il-konnessjoni li għandek ma' Malta hija waħda kbira ħafna. U forsi għal min ma jafx Leonet apparti il-fatt li Tony ilu l-fundatur ta' Multimedia Network li sa nisimgħu jitkellem ftit fuqha mill-1998 huwa wkoll palissa fil-preżentament qed jillekċerja ġew l-Università ta' Scarborough huwa pjuttost kors interessanti għax dan huwa kors fl-ispettaklu teknoloġija kreattiva. X'jiġifieri, Ton? X'jiġifieri? L-ispettaklu huwa ħafna affarijiet. Jiena l-istudji tal-ispettaklu bdejt nagħmilhom meta kont ngħix New York. U fil-qasam tal-ispettaklu aħna ma ninkludux biss, pereżempju, xogħol tal-palk, sfin u dawn l-affarijiet, imma nespandu wkoll il-nħarsu pereżempju lejn xogħol li jsir bħalissa fuq it-televiżjoni, jew kellha fuq ir-radju u l-mezzi oħra tal-medja. Kif ukoll xogħol ta' spettaklu li huwa l-ispettaklu ta' kuljum ngħidlu, jiġifieri in-nies kif iġibu ruhom ma' xulxin. Ħuwa Malta pereżempju, il-karozzi tal-linja tħares lejhom bħala element spettakolari. Jew inkella xahar ilu kien hemm pereżempju il-festi ċelebrazzjonijiet ta' żmien lajt u x'naf jien, u allura dawk tħares lejhom bħala l-ispettaklu ta' żmien lajt ngħidu tal-ġimgħa mqazza. All right. Lele, qed nifhem dak il-punt, imma meta ħajkollok student kif il-fatt għandek inti l-istudenti quddiemek, Leonet x'inhu dak li jiġu biex jitalmu biex finalment intendi jkomplu jaħdmu fiha? Għaliex dan huwa pjuttost suġġett li mhux se jkun spoon feeding, jiġifieri inti sa tgħaddi l-informazzjoni ma mbagħad il-kreattività u l-esperimentazzjoni li sa jagħmel l-istudent wara li jitlaq kif għamilt inti finalment fid-dinja tiegħek, hija xi ħaġa li kważi qas għandha limitazzjoni. Il-punt ieħor li semmejt inti stess fit-titolu huwa t-teknoloġija kreattiva. Jiġifieri fit-teknoloġija kreattiva huwa fejn hu l-enfasi. Issa it-teknoloġija kreattiva fil-qasam pereżempju tal-palk u fl-ispettakli tradizzjonali issib li huwa d-dawl perkażu jew nkella huwa is-sound u l-awdio u dawn l-affarijiet. Jew nkella d-disin ta' set u x'nafin. Dak huwa l-aspetti teknoloġiċi tiegħu l-oġġett. Imma jekk pereżempju mbagħad tidħol fil-qasam tax-xandir huwa l-użu tal-mikrofoni, il-kameras. Imma xorta għandek set hawnhekk inti pereżempju xorta taw id-dawl u dawn l-affarijiet. Ma bagħad tibqa' għaddej u tħares li t-teknoloġija l-ġdida tal-internet, tara minnhom dawn inti x'tista' tadatta għalihom. Allura l-istudenti li jiġu għal diversi raġunijiet, ikun hemm min irid jaħdem biex ikompli jagħmel id-dawl jew affarijiet hekk fil-qasam tal-ispettaklu, imma jkun hemm min pereżempju minflok irid jiddiżinja affarijiet għall-internet. Jew inkella jrid jiddiżinja affarijiet għal teknoloġija ġdida illi għadha qiegħda tiżviluppa. U allura ma tiġix inti biex titgħallem xi ħaġa biex neċessarjament tagħmel lilha, imma titgħallem affarijiet illi mbagħad tapplikhom għal affarijiet oħra. Pereżempju inti tista' titgħallem il-psikijatrija, fl-istess ħin titgħallem it-teatru u mbagħad taqgħadhom flimkien u tagħmel terapija bid-drama. Qed tifhem kif? Illi hija llum allura hija xi ħaġa fiha nfisha li llum tista' tistudja lilha. Imma min wasal għaliha dik ma konx tmur tistudja inti drama therapy. Veru. Ġifieri, eżatt, qabel biex inżewġu dal-affarijiet daw l-idejat, konna ħadna żmien u għall-bidu li kienu jibdew, kienu speċi jgħidu ma x'inhu jiġri u veru jekk taħdimx jew le. Illum il-ġurnata hija approvata dak l-eżempju ċarissimu li taħdem u f'dan il-każ jiena narak bħala persuna li l-viżjoni tiegħek dejjem qisha qed tipprova tgħidilna xi ħaġa u mhux kulħadd jifhmek mill-ewwel jew mhux kulħadd. Ta' taqasi jumma nifhem. Ġifieri ma nafx m'għandekx għalfejn tiskanta li
kultant tanqas jien, imma dak huwa meta inti tkun qed tistudja x'sa jiġi x'imiss. Tifhem, jiġifieri għalkemm jiena nemmen li l-futur ma jeżistix, però nemmen ukoll li l-futur nistgħu noħolqu aħna. Jiġifieri aħna imma skonx tagħmel, jekk inti ħatoqgħod bil-qiegħda, inti m'intix sa tiskopri x'hemm lilin minn fejn inti bil-qiegħda inti jekk m'għandekx mezz kif tilħaq dak li qiegħed x'imkien ieħor. Allura l-futur tiegħek żgur ma jistax ikun qatt ikollu x'jaqsam ma' xi ħaġa li mhijiex fid-dinja tiegħek, ma jekk inti timraħ mid-dinja immedjata tiegħek u tmur f'ambjenti oħra, inti sa tibda ġġib miegħek, sa jekk iġġibx virus miegħek. Jew kellha ġġib xi ħaġa sabiħa, qed tifhem kif jaffettwa dak illi sa tagħmel wara. Perfettament, perfettament. Inti fil-fatt dak huwa li għamilt ilek li tlaqt minn Malta sa ċertu punt għaliex għalkemm il-konnessjoni qiegħda qed nitkellem mill-punt loġistiku tagħha l-ħaġa dak hekk għamilt. Il-fatt li tlaqt minn Malta u imraħt f'postijiet oħra. X'imbagħad hemm il-mod ta' kif tista' tibqa' Malta u timraħ jekk trid f'affarijiet oħra li tkun qed tagħmel ma nafx immissajd li inti. Meta tħares lej il-ħajja tiegħek kif kienet daw l-aħħar 15-il sena, forsi qed insemmi 15-il sena għax naħseb pressa poco kemm ilek li isek bdejt titlaq. Jiena tlaqt u domt iktar minn ma wieħed idum għall-vaganza, ġifieri normalment meta wieħed imur vaganza kemm idum l-iktar, 15 xahar jien ngħidu xahar. Jew 6 ġimgħat jekk tmur pereżempju x'imkien il-bogħod. Ġifieri l-ewwel darba li sifirt u domt aktar minn 6 ġimgħat. Kien l-1994. Ġifieri għal dawk li n-numri ma jafuhomx bil-Malti, fin-94. Dejjem tibqa' ġifieri qed nitkellmu iżjed minn 20 sena, ma jimport. 20 sena għandek raġun, sorry. Jekk issej is-sena 2007. Fil-matematika ma tantx jintajjeb. Imma jiġu 13-il sena. Issa naf li n-numru 13 forsi hemm minnu superstizzjuż. Int le hu mhux superstizzjuż. Minn xiex tkun superstizzjuż. Minn xejn hu. Però xorta nagħmel qruni ġifieri. Għaliex ix tagħmel? Għax mhux għax tkun superstizzjuż, għax vizzju. Ma hemm min jagħmel affarijiet oħra.